Li għandu jsir se nagħmluh. Din hija d-dikjarazzjoni ċara tal-Professur Viktor Raxa li tkellimna miegħu ftit wara li sar magħruf li huwa se jkun iċ-Chairman tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Mistoqsi dwar l-aspettattiva għolja li hemm fost il-poplu li qed jistenna li l-qasam ambjentali jimxi l qudiem Għaxa wieġeb mingħajr tidwir mal-lewża. Ħanamlu ħilitna kollha possibbli li tina liġi biex il-responsabiltajiet li għandna u li huma u nifhmu li huma importanti u kbar lejn l-ambjent naqduhom u niffunzjonaw b'mod li jagħmel sens u ħaniftehmu anke mingħajr kantunieri, jiġifieri li għandu jsir isir. Dan il-bord tal-awtorità ġdida mistenni jibda b'ħidmietu billi jiffaċilita l-proċess tal-operat u l-funzjonijiet sħaħ tal-istess awtorità, iżda mhux biss. Mawa News il-professur Raxa jgħid li l-awtorità se tkun qed titkellem fuq kull aspett li jinvolvi l-ambjent ta' madwarna. Biex nieħu eżempju da ġifieri, il-kwalità ta' arja kif tala il-bib wara kif tidħol ġewwa. Jiġifieri hemmhekk hemm affarijiet li mhux qed ngħid ma rridx ngħid li ġifieri għandna problemi kbar, imma rridu nagħtu każhom u din l-awtorità ġdida titgħati każ kollox mhux biss dawk li jixtiequ lin-nies li aħna nagħtu każ. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi twaqfet bħala parti mir-riforma tal-Gvern fil-qasam tal-ambjent u l-ippjanar. Weda elettorali oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista li kien saħaq li l-qasam tal-ambjent għandu jinfiret mill-ippjanar u ma jibqax biss b'sempliċi direttorat fih dan il-MEPA. Mawa News, iċ-Chairman ta' din l-awtorità ġdida, għalaq din l-intervista billi saħaq dwar l-importanza li jkollna pjan fit-tul għal-qasam ambjentali. Importanti ħafna li jkollna a long-term view tal-ambjent din ħarġet f'konvenju reċenti għaw Malta ġifieri li anki nħarsu li 50 sena oħra ġifieri. Jiena nħares lejn l-ambjent Malti u l-fiduċja tiegħi li għandi huwa li l-ambjent ikun verament jirrikkixxi ħajjitna